F'rapport speċjali l-Aġenzija Fitch tqabbel id-daqs tas-setturi bankarji Maltin u dawk Ċipriotti, flimkien ma' sorsi li minnhom Malta tikseb il-fondi, il-kwalità tal-assi u l-kapitalizzazzjoni. Kemm Malta kif ukoll Ċipru għandhom setturi bankarji li jissuperaw id-daqs tal-ekonomiji tagħhom, u tnejn jiddependu sa ċertu livell fuq il-fondi minn depożitanti barra l-pajjiż. Madankollu jgħid Fitch, ħarsa fid-dettall tindika li d-differenzi bejn Malta u Ċipru huma sostanzjali. Fost oħrajn Fitch osserva li l-assi fis-settur bankarju Malti huma ogħla minn dawk fis-settur bankarju Ċipriot. Infatti s-settur bankarju sħiħ Malti għandu assi b'valur ta' 789% tal-prodott gross domestiku, it-tieni l-ikbar ammont fl-Unjoni Ewropea wara l-Lussemburgu. L-Aġenzija Fitch osservat li l-Gvern Malti huwa aktar dispost jappoġġja banek lokali milli banek internazzjonali bħal fil-każ ta' Ċipru, u għalhekk huwa inqas vulnerabbli għal kriżijiet finanzjarji internazzjonali. L-Aġenzija kompliet li hemm inqas ċans li s-sistema bankarja Maltija tiġi effettwata jekk persuni barranin jiġbdu d-depożiti tagħhom. Għaldaqstant l-Aġenzija ta' Kreditu klassifikat lil Malta A+ bi prospetti stabbli, filwaqt li Ċipru ġie klassifikat B bi prospetti negattivi.